lejn il-mulej intelaq, ħajeħilsu hu, ħajsalvaħu għax bih jitaxxaq. Abdak li jibdaru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja, nista' not għadmi kollu. Ħwejġi qasmu bejnietom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi, mulej la titbejjitx minni, qawwa tiegħi fittex għejni. Inxandar ismek lil ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema, faħru l-mulej intom li tibżaw minnu, sebħuh il-koll nisel Ġakob, ibżaw minnu il-koll u li Iżrael. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostoli li Filippin. Ġesu Kristu li qatt li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jixbaħ lid-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'ih l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-kubtejhom u kull il-sin jistqar Ġesu Kristu hu l-mulej għall-glorja ta' Alla il-Mistier. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajr l-Alla. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għajt? U hu qalilhom: Morru l-belt għand it-tali u għajdulu: Għallek li Mgħallem is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għajt għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għajt.
Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. huma bdew sewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom bada jistaqsih Jaqgħu jien mulej. u Ġesu weġbhom. Dak li jmitt idu u jbilli l-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti fidejn l-edewwa. Kienu kun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qal Jaqgħu jien Rabbi. wieġbu Ġesu. Int qiegħed tajdu. Huma u jieklu Ġesu ħal-ħobs fidejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxipli u qal Ħudu, kulu, danu ġismi. imbagħad ħal-kalċi fidejh, rat il-ħaj, newlilhom il-kalċi u qal Ixorbu il-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jxerret għal-kotra għal-maħfra tad-nubiet. Ngħidilkom li ma narġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja, sa dakinhar li nixrob inbi ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja ta' żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl. Għax hemm miktub nidrob in-nraj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilija qabilkom. qabeż Pietru u qallu Jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jiena ma nitħawwat qatt. qallu Ġesu. Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduq, int tkun ġaġġ ħatni 3 darbiet. qallu Pietru. Le, ma niċħdekx, anqas sekk ikolli mmut miegħek. U d-dixxipli l-oħra wkoll, kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien ma' d-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu il-Ġetsemani u qal lid-dixxipli Oqogħdu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. u ħamijaw lil Pietru u żewġ uliet ta' Zebedew. U beda jsewwet qalbu u jiddejjaq, imbagħad qalilhom Għandi ruħi imnikta għal-mewt, ibqgħu hawn u issru miegħi. mexa kemm xejn il-quddiem, ixteħet wiċċu fl-art jitlob u jgħid Missier, jekk jista' jkun bijat minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. ġie ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin u qal lil Pietru Mela ma flaħtux tistru sija waħda miegħi? Isru u jitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva irid imma l-ġisem dajjef. Għat-tieni darba reġa' mar jitlob u qal Missieri, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek. Mill-ġdid ġie u sabhom reqdin, għax għajnejhom kienu tqal bin-nas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġie ħdejn id-dixxipli u qalilhom Issa se torqdu u tistrieħu, ara is-sija waslet u bin il-bniedem se jkun moti fidejn il-midinbin. Qumu, ejjew immorru, araw dak li se jitradini huwa fil-qrib. Kif kien għadu jitkellem, ġie Ġuda, wieħed mit-12, ġemma kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-popli. Issa, dak li kien se jitredih kien tom sinjal u qalilhom Lil dak l-imbus, dak hu aqbduh. u minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu Islim għalik, Rabbi. u biesu u Ġesu qallu Ħabib, għalhekk ġejt int
U mares u lejh meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u silet is-sejf. Darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu widintu. Imbagħad Ġesu qallu: Erġa' daħħal sejfek f'postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 leġjun ta' anġli? Iżda mbagħad kif isseħħ l-Iskrittura li tgħid li hekk għandu jsir? Fl-istess waqt Ġesu qal: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u bil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħallem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex isseħħ il-kidba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa il-qassis il-kbir, fejn ġa kienu nġabru l-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' miexi warajh mill-bogħod sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qgħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se timtemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda folozz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda folozz, ma sabux fuqiex jixluh. Fl-aħħar resqu 2 u qalu: Dan qal, nista' nħodd it-tempju talla u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Il-qassis il-kbir qam u qallu: Xejn ma twieġeb, x'inhu ma jixtu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' sieket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu: Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għajdilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu: Inti qiegħed tgħidu. U ngħidilkom ukoll minn issa l-quddiem taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-biesu u qal: Din dawa, xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda? Ara, smajtuha issa d-dawa, x'jidrilkom? Huma weġbuh u qalu: Ħaqqu l-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u tawh bil-pon. U xi wħud tawh bil-ħarta u qalulu: Aqta' minn tajilek Messija din id-daqqa. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz. U resqet fuq waħda qaddejja u qaltlu: Intu ukoll kont ma' Ġesu tal-Galilija. Imma hu ċaħad quddiem kulħadd u qal: Anqas naf xi trid tgħid. Imbagħad warrab lejn il-bieb. Lemħitu qaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm: Dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U reġa' ċaħad u ħalef: Jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru u qalulu: Tassew, intu kol wieħed minnhom, għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef: Le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih is-serduq idden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu: Qabel ma s-serduq jidden, int tkun ġaġ ħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. L-għada filgħodu il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftehmu l-kol bejniethom biex lil Ġesu jaqtaw ilu għall-mewt. Rabtuh u ħaduh magħhom biex jagħtuh f'idejn Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad Ġuda it-traditur, meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar b'30 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom: Dnibt għax itradejt demm bl-aħtija. Iżda huma qalulu: Aħna din x'inhi affarijiet tagħna?
dak ara int. U waddab il-flus fis-santwarju talaq u mar talla. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu: Dawn ma nistgħux inqeduhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. Ftehmu bejniethom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar biex fija jidfnu il-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmiet l-għalqa tad-demm u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: U ħadu t-tlet biċċa tal-fidda li permezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulied Iżrael u tawhom għal-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani l-mulej. Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u staqsih: Int is-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu: Int qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh, hu ma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu: M'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jixhdu kontra tiegħek? Iżda hu anqas għal akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nar ta' festa, il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu qalilhom: Lil min triduni nitilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu il-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġabithom jagħtuh lil Ġesu f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu: Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqrdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela raġa' staqsihom: Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn? Weġbuh il-koll. Lil Barabba. Qalilhom Pilatu: U x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll. Salbu. U staqsihom: Imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu u jgħidu: Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktarx kienet se tinqala xi rewwixta, qabad ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien minix ħati ta' dan id-demm, dan arawh intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. Imbagħad is-suldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha. Neżżawh u xeħtulu fuqu mantar aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġa mix-xewk u qasba fidu l-lemnija u nxteħtu arkubtejhom qudiemu u għadu jiddeħku bih jgħidulu: Islim għalik, sultan tal-Lut. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddewh bis-sufjett neżżawlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu. U ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, taw jixrob imbit taħlita morra u ħadu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellawhom bix-xorti. U nxtaħtu bil-qiegħda u għadu hemm qassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu il-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid hekk: Dan u Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallenin, wieħed fuq il-lemin
u liħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqalqu rashom u jgħidu: Int li tħodt it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk int li bent Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddeħku bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidu: Salva oħrajn li l-nnifsu ma jistax isalva u s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda f'Alla ħajjeħilsu issa jekk iħobbu għax hu qal jiena bin Alla. U bl-istess mod bdew maqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalba miegħu. Mis-sitt l qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 siegħa. U madwar id-9 siegħa Ġesu għajjat bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani. Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif samawh qalu: Lill-Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħalha f'tarf ta' qasba u ta' jixrob. Waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġi Elija jsalvah. Imma Ġesu raġa' għajjat għajta kbira u rat ruħu. U wara, il-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżet, il-blat inqasam. U l-oqbra infetħu u qamu ħafna iġsma ta' qaddisin li kienu mietu. La ħarġu mill-oqbra u wara il-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu qassa ta' Ġesu kif raw l-art iteżżes u jiġri dak kollu, imtlew biża' li ma bħalu u qalu: Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġagbu u Ġuseppi, u ulied Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġel qani minn Arimatija jismu Ġuseppi, li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif, edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u talaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq. Meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem inqum. Mel-ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum li ma jmorrux jiġu d-dixxipli tiegħu jisirquh u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun qar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu:
għandkom lassa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll lassa miegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu fidejkom. Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Il-30 biċċa tal-fidda għandhom sinifikat preċiż fil-profezziji tat-Testament l-Antik. Il-profeti ifakruna li l-ħlas biex wieħed jixtri skjaf li jsir tiegħu kien propju 30 biċċa tal-fidda. Dak kien il-prezz li il-kapijiet u l-qassissin il-kbar offrew lil Ġuda l-Iskarjota. Daqshekk stmawh il-Ġesu. Daqs skjaf. U dan il-prezz ifakkarna f'dak li jallimna l-Apostlu missierna. Sar bniedem ħal forma ta' skjaf, ta' qaddej. Il-qaddej li jagħti ħajtu għal ħbiebu. L-iskjaf li hu jinbih jeħles lilna il-midinbin. Ġuda l-Iskarjota qabel imut b'mod traġiku jirrealizza li d-demm ta' Ġesu kien id-demm ta' bniedem innoċenti, ta' bniedem ġust. Dak id-demm innoċenti jeħlisna. Dak id-demm ta' bniedem ġust jagħmel lilna ġusti. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu fidejkom. Dawn il-kliem f'dawn il-ġranet ta' din il-burraxka li għaddejjin minnha għandhom sinifikat li jaqsmilna qalbna. Għax aħna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija ma jistax ikollna lil Ġesu Ewkaristija fidejna. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu fidejkom. Aħna llum nofru qalbna, nofru dak kollu li aħna, bit-talba li jasal iż-żmien u ma jdumx li fil-laqgħa tagħna fil-knejjes eżis tagħna jerġa' jkollna lil Ġesu fidejna.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-missier bil-merti tal-passjoni mqazza ta' ibnu il-Għażiż. Nitolbu l-ewwel nett għall-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih qawwa, den u saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-isfijiet kollha tal-Knisja, għas-saċerdoti, għad-djakni, għar-reliġjużi, għall-katekisti, għall-lajċi kollha miż-żewġin u dawk impenjati, biex inti tagħtina l-grazzja li f'din il-ġimgħa ngħixu miegħek din il-ġimgħa ta' mħabba qaddisa. Nitolbu. Nitolbu għal mexxejja tal-ġnus, mod speċjali għal dawk li qegħdin imexxu lil pajjiżna biex inti mulej tagħtihom id-den, is-sabar u l-erf. Nitolbu. Nitolbu għall-anzjani tagħna li qegħdin fi djarhom u li l-awtoritajiet qegħdin jitolbuhom biex jibqgħu ġewwa għas-saħħa tagħhom. Nitolbuk mulej tberikhom bil-paċenzja bi spirtu ta' vera mħabba u ta' vera devozzjoni lejk. Nitolbu. Nitolbu għalina wkoll biex int fil-ħnina tiegħek tħarisna minn kull hemm, minn kull tiġrif u tagħtina d-don tas-saħħa. Nitolbu. Nitolbu għal-morda fl-isptarijiet tagħna, mod speċjali dawk mill-quta mill-pandemija tal-COVID-19, lill-istaff kollu mediku, it-tobba, l-konsulenti, in-nurses, l-istaff paramediku, daw kollha li qegħdin jieħdu ħsieb ir-residenti f'istituzzjonijiet madwar pajjiżna biex inti tkun is-saħħa, il-faraġġ u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet f'Malta u Għawdex u madwar id-dinja biex int mulej tkun il-mistrieħ ta' dejjem tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna dan il-jum solenni li fih qegħdin infakru ħadd il-passjoni tiegħek. U għatina l-grazzja li aħna nkunu bħalek għaddejja li nagħtu ħajjitna għal proxmu. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħim il-glorja ta' Jessu, għal-tiġib tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina. Mhux għax jistoqilna minħabba xi emil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U li ma kellux ħtija oġbu jibati għal ħatja u għal ħżiena jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-għażiż li waħdu l-ġust talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tjagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerret fuq is-salib. Ħal kalċi mimli-mbit reġa' ratt il-ħajr, taħ lil ħbiebu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li l-ulajt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu. Nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin. Fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-kol fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku miegħi Għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario. Għajna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe u mal-Apostli u maħutna l-mejtin li aħna nafdaw għall-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li għajx għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridu nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ninfejqa. Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemmnu, hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna għall-premju li lejh aħna mixja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla il-missier ta' kull ħniena li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba, jagħtikom li taqdu lill-Alla u lill-bnedmin u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Amen. Iwassalkom għal ħajja ta' dejjem lilkom li temnu lill-mewt ta' Kristu
teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Palma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu, hekk il-mulej seħħibkom miegħu fil-qawmien għal-ħajja. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi. Irroddu ħajr lil Alla. Bekk naslu fit-tmiem din il-quddisa li ta' tbidu għal-ġimgħa mqazza. Ejjew inkomplu nitolbu biex il-mulej ħarisna u jagħtina d-don tas-saħħa filwaqt li aħna nagħmlu l-parti tagħna u nevitaw li noħorġu minn darna bla bżonn. Infakkarkom li llejla fis-6:30 tistgħu issegwu mill-ġdid din il-quddisa. Għada, it-tnejn tal-ġimgħa mqazza, ser inwasslulkom quddisa fid-9:30 ta' filgħodu u fil-5:30 ta' filgħaxija. Nawguralkom ilkoll il-ħadd it-tajjeb.